Aħna daħħalna protest. L-ebda tweġiba wara 24 sija minn meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stiden lil Prim Ministru Joseph Muscat u lil Ministru Edward Cicluna sabiex b'risposti ċari jgħidu li ma kien il-Correspondent Bank li kellu bżonn il-Bank Pilatus sabiex dan seta' jopera f'Malta. Adrian Delija għamel din l-istedina waqt intervista fil-programm Net Live li xandar fuq Net Television it-tlieta fil-għaxija fejn għamel ukoll numru ta' mistoqsijiet oħra dwar il-Bank Pilatus. U ħansaqsi dawn il-mistoqsijiet b'responsabilta li ma bħala. Il-Pilatus biex jopera Malta kellu bżonn dak li sejjaħ Correspondent Bank. Inġifieri bank tiġaqjat Malta biex ikun jista' juża lilu wkoll minħabba l-flus. Staqsa jew prova jiftaħ account ġewwa Bank Malti il-Pilatus. Meta? Dan il-bank kien il-Bank of Valletta jew kien bank ieħor. Id-due diligence li saret mill-Bank of Valletta ġiet aċċettata jew fallit, jew qalulu le, jew qalulu ma tistax tiftaħ kont mal-Bank of Valletta. U d-dirigenti tal-bank kellhom pressjoni minn xi ħadd biex jiftħuh xorta u dak ix-xi min kien. Kien uffiċjal għoli tal-bank, kien politiku, jew kien minn xi awtorità istituzzjonali. Dawn it-tweġibiet qed insaqsihom jien għan-nom tal-poplu u l-Ministru tal-Finanzi għandu obbligu li jwiġibni fl-iqsar żmien. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għandu obbligu li jwiġibni fl-iqsar żmien. Adrian Delija sostna li dawn il-mistoqsijiet qed jagħmilhom f'isem il-poplu Malti wawċi u kemm Joseph Muscat kif ukoll Edward Cicluna huma obbligati li jagħtu risposti ċari għal dawn il-mistoqsijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-Gvern huwa obbligat li jħares ir-reputazzjoni ta' Malta għaliex hemm aktar minn 18,000 persuna li jaħdmu u jaqilgħu lejxin tagħhom mis-settur tas-servizzi finanzjarji.